L-għenet, Mons, kif inti? Tajjeb. Sajn sena Alla jbirkek. Tajjeb. U kif għettejx bħalissa ġibri? Anki l-Papa għalli ma jidrux 90 sena ta' jena nejx tajjeb, Pepi. Jena il-ħajja noħoda ġurnata b'ġurnata. U kull ġurnata hija grazzja kbira. Nibda l-ġurnata billi mur inqaddes, Knisja tal-Braċ, nara ħafna nies anke wara kuljum. Imbagħad imur id-dar bil-karozza tiegħi insuq jien. L-Braċ biss metis. L-Braċ biss. Imbagħad insajjar għaliex innejx waħdi. U insajjar tajjeb. Darba biss fil-ġurnata. Għandi l-opportunità sabiħa li għandi ħafna ħin, iktar fiskiet mill-li kelli qabel, jiena kelli ħajja movimentata ħafna, kemm bħala rettur tas-seminarju kif ukoll fil-Caritas. Imma skoprejt il-valur tas-skiet fil-ħajja tal-bniedem. Mons, meta bdejt inti għetli fis-sebgħinijiet, kont qed tmiss ċertu nies li kienu ġabdew jagħmlu l-flus minn fuq id-droga. U anke kellek teddida fuq ħajtek għatli. Eżatt. Ma kontx nafa din. Eżatt. X'kien ġara kien? Le, li kien ġara li dak iż-żmien jiena kont ili fuq ir-radju Malta mill-1956 eżatt kif qaddis. U dik il-ħabta fis-sebgħinijiet jiena kont intqajt ma' żgħażagħ diġà li qegħdin fil-problema tad-droga u bdejt nitħaddet fuq hekk. Qed f'Malta għandna problema u jekk ma neħdux ħsiebha sa tifqana. Dak li ċara issa fil-fatt. Qed narah fis-sebgħinijiet jiena. U naturalment peress li qed nagħmel programmi fuq din il-ħaġa, kien hemm xi nies li ma ħadux gost bija. Indunaw li san naqsilhom il-kummerċ illi kellhom, il-negozju. U allura bdejt nirċivi littri anonimi u waħda mill-littri anonimi kienet tibsa ħafna. Eddewni li joqtluni. Jekk tiqpa titħaddet kif qed titħaddet, qed nedduk li se noqtluk. U niftakar kelli ħabib tiegħi viċin tiegħi għalli kellem il-Kummissarju tal-Pulizija għalli għax din għat-teddida serja ħafna. U għetlu li għana missan kellem il-Komissarju tal-Pulizija, pero min kien ċemper il-Komissarju, Komissarju għallu ħaniġijena, għallu toqċi ġibilduvik, to ħaniġijena nkellmu. U ġi kellimni ra littra, għalli duvik to santik parir, aħjar nibat l-ek zewġ pulizija miegħek u jkollok dejjem xi ħadd miegħek. Għetlu jtispeċina ħafna li dil-ħaġa ma naċċettajx. Li kolli xkil ta' żewġ pulizija miegħek għetlu ma naċċettajx. Għetlu ma ringrazzjak ħafna. Imma xiftit jowis għal-lavorja kont nibża. Speċjalment jiena kont inħalli l-karozza barra tiegħi. U meta liġi fil-ħodu biex niftaħ il-biba tal-karozza, kont ngħid talba żgħira, kont ngħid forsi dilaħa darba li qed niftaħ. Tibża. U domt sejr hekk xi xahar nibża, mbagħad ma bdejx nibża ta' wara xahar, meta rajt li ma qed jiġri xejn. Però hekk tgħid li bajt titkellem fuq is-suġġett iva. Ħassejt iva. Ħassejt li huwa dmir tiegħi li nkompli nitħaddet. Mela le, għaliex għandhom siktu.